F'Malta għandna tfal li l-missier bioloġiku tagħhom huwa donatur barrani. Moralment huwa tajjeb jew ħażin li tarbija tiġi konċeputa b'dan il-mod. Il-wilt għandu jkun jaf minnu l-vera missier tiegħu. Naħseb li aħjar jekk tkun onesta daw l-affarijiet dejjem aħjar. Realtajiet tal-lum il-ħamis ser jiddiskuti dan flimkien ma' panel ta' esperti u mal-opinjoni tagħkom issemmija. Realtajiet tal-lum flimkien miegħi Cynthia Zerafa il-ħamis fil-5:15 fil-għaxija fuq Radio RTK.